Huwa inaċċettabbli li rikors fil-qorti qed jieħu kważi 3 ġimgħat sabiex jiġi proċessat u dan kollu qed joħloq problema serja fil-waqt li qed tkun ta' disserviz kbir għall pubbliku. Dan kien l-appell tal-imħallef Ian Spiteri Bailey wara li numru ta' ħaddiema tal-qorti fl-aħħar ġimgħat insistew li lanqas biss qed jitħallsu għall-overtime li huma għamlu f'dawn l-aħħar 3 snin. U issa, anke membri tal-ġudikatura qegħdin jibatu messaġġ lis-sitwazzjoni fil-qrati kull ma jmur qed issir aktar inkwetanti. L-imħallef Spiteri Bailey appella lill-awtoritajiet ta' pajjiżna sabiex jieħdu azzjoni immedjata dwar il-problema enormi li hemm bħalissa fil-qorti, hekk kif ilhom diversi xhur resqu l-menti li fil-qrati ta' pajjiżna m'hemmx biżżejjed riżorsi. Huwa għamel dan l-appell meta kienet jiddeċiedi kawża tal-qorti bejn żewġ kumpaniji marittimi li rriżultat fl-arrest ġudizzjarju ta' bastiment f'Malta. Id-dewmien wassal sabiex mandat ta' prekawzjoni jieħu effett eżekuttiv sħiħ tanti li wassal għal effetti diżastrużi fuq il-vapur sekwestrat. L-imħallef saħaq li meta dokument relatat ma' każ pendenti jiġi ppreżentat ġimagħtejn wara li jkun sottomess, dan jitlef l-effett kollu fejn saħan sitra każ li faċli seta' jintrebaħ jispiċċa jintilef kaġun ta' dan id-dewmien. Huwa qali u essenzjali l-amministrazzjoni tal-ġustizzja tkun waħda effiċjenti sabiex titjieb ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Iżda jekk din il-problema mhux se tkun indirizzata immedjatament, ir-reputazzjoni ta' pajjiżna se tkompli sejra għall-ar. Apparti minn hekk l-imħallef spjega li dan id-dewmien huwa kaġun ukoll tal-fatt li l-qorti għandha biss reġistru wieħed, irrelevanti għal liema qorti tkun l-applikazzjoni u għalhekk qed tkun impossibbli sabiex kull każ jingħata l-importanza li ħaqqu. L-imħallef tenna l-appell tiegħu għall-introduzzjoni ta' qorti speċjalizzata fuq l-istess mudell tal-qorti tal-familja biex tippresjedi kawżi marittimi bir-reġistru tagħha stess u bi staff adegwat u mħejji u kwalifikat. L-imħallef Ian Spiteri Bailey mhux l-ewwel ġudikant li qed jikkummenta dwar in-nuqqas ta' riżorsi li hemm fil-qorti u li waqqa l-argumenti kollha tal-Prim Ministru Robert Abela li l-qorti għandha r-riżorsi kollha biex taħdem. Ftit tal-ġimgħat ilu waqt l-imħallef Aron Buġejja ukoll kritika l-fatt li fil-qorti lanqas hemm fotocopier tal-kulur li żguri għodda ferm essenzjali għall-qorti.